Fit-tmiem żjara fic-centru Gozitano fix-Xewkija, Joseph Muscat qal li trid issir bidla fl-attitudni fejn il-bidwi jibda jkun involut f'investimenti kbar li jgħinu mhux biss iwassal il-prodott imma anke prodott ipproċessat. Semma d-diffikultà li qed issib l-industrija fejn produtturi li jipproċessaw il-prodotti tagħhom ma jikkwalifikawx għall-inċentivi bħala prodott agrikolu u lanqas għal skemi ta' negozju. Għall-Gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jkollu sfida oħra minħabba li skad il-ftehim mal-Unjoni Ewropea magħruf bħala Special Market Policy Programme for Maltese Agriculture. B'dan il-ftehim il-Gvern seta' jgħin lill-industrija. Qal li rridu naħdmu biex inżommu dak kollu li nistgħu f'qafas ta' regolamenti Ewropej. Joseph Muscat qal li jara potenzjal kbir anke fl-industrija tal-agro-turizmu f'Għawdex u qal li hemm lokal żvilupp sostenibbli li jara turisti ta' kwalità li jiġu lejn il-Gżejjer Maltin anke fix-xhur xitwin. Biex tagħmel dan kollu trid policy li tinċentiva u li tgħin il-miniti kollu żviluppi simili biex tgħinu biex jagħmel dan kollu. Illum il-ġurnata ħafna bdiewa jinsabu maqbudin fi proċessi twal tal-mepa, proċessi ma jispiċċaw qatt, u aħna din ir-realtà ħankunu qegħdin nindirizzawha. Nindirizzawha fil-qafas ta' policy għall-agro-turizmu. Jiġifieri li ma jkunx hemm abbużi li dejjem nipproteġu l-ambjent rurali tagħna, imma li nemmnu li l-ambjent rurali tagħna l-aħjar mod li tipproteġih huwa li tagħmlu li jirrendi. Il-manager tal-koperattiva Gozitano, Joseph spjega kif hemm madwar 500 bidwi f'Għawdex u li l-koperattiva kienet mod kif dawn ingħaqdu biex jinbijaw prodotti agrikoli li huma 100% ġdid. Ma' One News saħaq li l-policies imħabbra mill-mexxej laburista se jkunu qed jgħinu lill-bdiewa. Huma żewġ proposti illi l-bdiewa infushom jistgħu jkollhom użu kbir minnhom għar-rigward tas-settur turistiku abbinat mal-agrikoltura. Aħna nafu s-suċċessi kbar li saru ġol Italja b'reġjunijiet partikolari bħat Toskana li llum saret sinonima mal-agro-turizmu. Kif ukoll l-agro-industrija fejn inti għandek ammont ta' investiment minn bidwi partikolari f'settur partikolari illi għax jinvesti qiegħed jispiċċa jisu f'dik il-no man's zone fejn l-huwa bidwi bil-mod tradizzjonali u lanqas huwa industrija bil-mod tradizzjonali. F'din iż-żjara l-mexxej laburista ltaqa' mal-proprjetarji tal-entitajiet li jagħmlu parti minn din il-koperattiva, fosthom id-distributuri tal-ġwies, dawk li jkabru l-faqqieħ, dawk li jbiegħu prodotti ta' ħaxix u oħrajn li jbiegħu prodotti għawċin ippakkeġġjati.